Luttu fħal-qormi jekk kif tħabbret il-mewt ta' Renald Falzon, is-sindku tal-lokalità li kien ilu għal dan l-aħħar xahar fl-isptar jiġġielet il-coronavirus. Fil-fatt Renald Falzon u li żar vittma tal-COVID-19 f'Malta fl-età ta' 46 sena. Barra minn hekk, ftit tal-imilu s-sindku tilef lil missieru ukoll kawża tal-virus. Il-mewt ta' Renald Falzon li 93 waħda kawża tal-coronavirus f'pajjiżna s'issa għadha ma tħabbritx mill-Ministeru tas-Saħħa u kien deskritt minn ħafna bħala ħabib tal-qrima u raġel li t-bissima tiegħu kienet karatteristika li tibqa' f'moħħ kulħadd. Falzon kien elett sindku ta' ħal-qormi fl-aħħar elezzjoni tal-kunsilli. Kienu bosta tal-kunsillieri lokali inkluż dawk tal-Partit Nazzjonalista f'din il-lokalità li faħru l-impenn tas-sindku bħala wieħed li ma kienx ħares lejn kuluri. Barra minn hekk għatta diet lokali wkoll faħru l-impenn ta' Renald Falzon anke fi żmien meta kien qed jiffaċċja sfidi f'saħħtu. Anke l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali fuq Facebook qalet li Renald Falzon ta' kontribut kbir għal ħal-qormi wal qrima kemm bħala sindku kif ukoll bħala kunsillier lokali. U fi sqarrija iffirmata mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall Gvern Lokali Karl Guder, mill-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali Charles Bonello u mill-Minority Leader ta' ħal-qormi Jerome Caruana Giglia, il-Partit Nazzjonalista sellem il-memorja ta' Renald Falzon fil-waqt li wassal il-kondoljanzi lill-familja tiegħu.